10 djakni ġew ordnati saċerdoti ġodda mill-Arċisqof Charles J. Xikluna fil-Knisja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid. Ta' 23 sena, Osmar Baldacchino huwa l-iżgħar saċerdot li ġie ordnat f'din iċ-ċeremonja, filwaqt li Tony Paċ huwa l-ikbar wieħed u għandu 67 sena. Paċ kien miżżewweġ u miż-żwieġ tiegħu kellu 3 tfal wara li tilef lil martu bil-kanċer u ddeċida li jibda vjaġġ ġdid ġewwa s-seminarju li waslu għas-saċerdozju. Net News tkellem miegħu fejn spjegalna aħjar kif beda dan il-vjaġġ ta' formazzjoni. Meta mietet il-mara, insomma, waqt li kienet qed tmut fil-fatt, ma tafx kif nitkellmu hekk u x'naf jien u dan u l-farewell qisu da u qalt li jisserġa' żewweġ ta' tila wejja biex niċċajtet ma rridx nagħmel l-istess żball nerġa' insomma biex niċċajta. Jiena nixtieq immur saċerdot, imma sinċerament qatt ma kont ħsibt ta' qabel din ġifieri. U jisu dak il-ħsieb hekk baqa' f'moħħi ma tafx kif. Tony Paċ, minn persuna miż-żewġa issa se jibda ħajja ġdida, imdawwar mhux biss b'ulidu iżda wkoll mill-familja spiritwali tiegħu. U spjegalna xi tfisser għalih li biddel ħajtu b'dan il-mod u għaliex għamel dan. Vokazzjoni hija sejħa u veru li tħoss di m'għandix età. Aħna normalment imma jien mill-li tallimt u mill-li nħoss jiġri hekk. Is-sejħa ma tantx tinbidel, però jinbidel dejjem il-mod kif nirrispondu għaliha. U s-sejħa s-saċerdozju waslet għand wieħed minn uliedu li qed jimxi fuq il-passi ta' missieru. B'hekk fi ftit żmien ieħor se jkunu qed iqazzu flimkien fuq l-artal bħala saċerdoti. U spjegalna xi tfisser għalih li jibnu qiegħed jimxi fuq il-passi tiegħu. Jekk Alla jrid, ibni jasal għal dak il-pass ukoll u jqaddes u jilħaq saċerdot, dik tkun grazzja li qasħan kajjela u grazzja kbira oħra jgħidu hekk, inħallu fidej il-bambin. In-numru ta' saċerdoti ġodda u meqjus bħala wieħed pjuttost sabiħ u huwa pożittiv li ħafna żgħażagħ qed iwieġbu għal din is-sejħa. L-10 saċerdoti ġodda huma Osmar Baldacchino mill-parroċċja ta' San Nikola s-Siġġiewi, David Borġ mill-parroċċja tal-Madonna tal-Grazzja ħaż-Żabbar, Chris Buġejja mill-parroċċja ta' San Pawl ir-Rabat, Andrew Camilleri mill-parroċċja ta' Santa Caterina żżewriq, Jonathan Da Battista mill-parroċċja ta' Ħaltarxin, Michael De Bono Ġiżwita, Tony Paċ mill-parroċċja ta' Ħalsafi kif ukoll Damien John Formosa, Jake Mamo u Paul Spiteri li huma Saliżjani ta' Don Bosco.